L-operazzjoni maġġuri tat-tibdil tal-irkoppa hija waħda mill-iktar interventi mediċi komuni fost il-Maltin f'dawk li huma operazzjonijiet ortopediċi. Tant li fl-aħħar jiem il-Gvern ħabbar ftehim ta' sħubija mal-privat biex inaqqas il-listi ta' stennija. Il-Professur Andrew Borch fisser kif raġuni komuni ħafna għalfejn wieħed jiġi bżonn dan it-tip ta' intervent hija kundizzjoni fil-ġogi li ħafna drabi tkun akkumulat tul is-snin. L-osteoarthritis bl-Ingliż jgħidu wear and tear. Wear and tear jibda minn etajiet żgħar u mbagħad iżid. Però jekk inti għandek peace esaġerat, jekk inti tilbes mżraben imħżiena, jekk inti għandek mart ieħor illi iwaqfek milli tagħmel l-eżerċizzju, l-osteoarthritis għandha tendenza tidħol ġewwa ħafna iktar. Jekk wieħed ikollu pis adattat għat-tul tiegħu jevita li jkun hemm pressjoni fuq il-ġogi, inaqqas iċ-ċans li tiżviluppa din il-kundizzjoni. Għalhekk wieħed għandu joqgħod attent x'tip ta' ikel jiekol, speċjalment wara ċertu ħin. Fil-għaxija ħobs, aġin, patata, ross li huma l-erba' tipi mtikel illi jżidu l-pis. Kull min huwa overweight. Iżda skont il-Professur Borch, fatturi ieħor li forsi ħafna ma jagħtux każ huma x'tip ta' żraben jilbsu. Huwa wissa li wieħed għandu jfittex żraben li jkollhom sunetti li jneħħu ftit mill-pis minn fuq il-ġogi. Daw jieħdu ftit mill-pis ta' ġismek. Mela, jekk inti tiżen 90 kilos, par suletti tajbin isek tiżen 80 kilos, so dejjem neħħejt daqsxejn pis minn fuq il-ġogi. Għalkemm l-operazzjoni tat-tibdil tal-irkoppa hija waħda ta' suċċess u aċċessibbli ħafna f'pajjiżna, wieħed xorta għandu jagħmel li jista' biex kemm jista' jkun jevita l-bżonn ta' intervent mediku għaliex il-prevenzjoni dejjem tibqa' aħjar mill-kura.